B'investiment ta' 80,000 euro sar rinnovar estensiv f'dar l-impenn f'Ħal Farruġ. Din id-dar titmexxa mis-setqa fejn toffri servizzi mediċi 24 siegħa kuljum blan li residenti jingħataw it-trattament għal sustanzi qabel ġeneralment jitlu fi programm ta' riabilitazzjoni. Dan il-proġett ta' rinnovar estensiv ġie inawgurat mill-Ministru għall Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt l-inawgurazzjoni ġie spjegat kif f'din ir-residenza residenti jagħmlu u jkunu issorveljati minn infermiera u carers. Id-direttur tal-operazzjonijiet tas-setqa Charles Sherry sostna l-sena l-oħra f'din id-dar marru 195 persuna, 158 kienu rġiel, waqt li 37 kienu nisa. Ġie spjegat ukoll li 72% dawk li marru f'din ir-residenza għamlu il-ġimgħa sieħa ta' trattament qabel imbagħad marru il-programm jew marru lura fis-soċjetà. Il-Ministru Michael Falzon sostna li dan huwa proġett li juri kemm is-soċjetà trid tkun waħda inklusiva. Hawnhekk qed nitkellmu forsi fuq pocket relattivament żgħir ta' nies fejn għandek persuni li għandhom diffikultà addictions jew jekk huma sustanzi jew jekk huma alkohol, dan huwa servizz nazzjonali li jservisew il-Komunità Santa Marija u servizzi l-oħra illi jeżistu, il ta' min jgħid jiffinanzjahom il-Gvern. F'pajjiżna naħseb għandna barka li s-servizzi kollha relatati huma kollha b'xejn u l-antan huwa li ġustizzja soċjali taħseb f'kulħadd. Preżenti wkoll kien hemm il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi u l-Ħarsien Soċjali l-FSWS Alfred Grixti li qal li din is-sena is-setqa qed tagħlaq 30 sena mit-twaqqif tagħha.